Neville Gafali fl-aħħar snin kien il-mibgħut speċjali tal-Gvern Malti fil-Libja qed jallega li l-Kmandant Militari Libjan Khalifa Haftar kien ipprova jaħtfu waqt żjara li hu kellu fil-pajjiż. Kien ix-xandir tal-Istat Malti li rapporta l-inċident lura fl-2018 fejn ingħad li Gafa kien qed jagħmel laqgħat fi Tripli mal-Gvern tal-Għaqda Nazzjonali li hu rikonoxxut min-Nazzjonijiet Uniti u li Haftar qed jagħmel gwerra kontrih. Ir-rapport ikompli li wara li sar jaf bil-pjan biex inħatar Gafa minn uffiċjali tas-sigurtà leali għal Haftar fi Tripli, id-Deputat Prim Ministru Ahmed Majteq ta' istruzzjonijiet lil forzi speċjali Libjani tar-Rada biex jgħinuh jirritorna Malta mit-Tunezija. Ikkuntattjat mis-sit Lavin Malta, Gafa konferma li seħ l-inċident għalkemm irrifjuta li jelabora minħabba dawk li sejjaħ raġunijiet ta' sigurtà. Gafa kien il-mibgħut speċjali fil-Libja mill-eks Prim Ministru Joseph Muscat għalkemm x'kien eżatt ir-rwol tiegħu baqa' sigriet għal bosta snin. Dan sakemm fil-qorti Gafa konferma li xogħlu fil-Libja kien biex jipprevjeni eluf ta' immigranti regolari milli jaslu sa xtut ta' Malta. Min-naħa tiegħu riċentement il-Prim Ministru Robert Abela konferma li l-Gvern talab lil Gafa juża l-kuntatti tiegħu biex jgħin jirritorna grupp ta' immigranti mill-Ibħra Maltin lura lejn il-Libja. Il-ħamis l-istess Robert Abela kien fi Tripli għal-laqa qasira mal-Prim Ministru al-Sarraj u għalkemm il-Gvern qed jgħid li l-laqa kienet tiffoka fuq l-immigrazzjoni. Sorsi minn Kastilja żvelaw ma' Net News li Abela ddiskuta wkoll it-traffikar illegali tal-armi.